title li mhux se tkun hi din l-università. Allura issu hemm din l-ispekulazzjoni dawn id-dubi. Hemm agreement ma' xi università. L-Università DePaul ta' Chicago kienu involuti u kienu mistednin u kun tkellmu waqt il-lunch. Safenna fin itqal ċaru tont mill-ewwel net li ħajkunu qegħdin involuti fid-drafting tal-curriculum u ħajkunu involuti ma' dan il-grupp li ħajkun qed iwaqqaf l-American University of Malta. Issa fuq it-teknikalitajiet ta' dan kollu joħorġu fi żmien li ġej, imma DePaul kieku ma kinux involuti, ma kinux ikunu għall-lunch. Ma din iġbieħa tkun università kompletament ġdida jew hija università eżistenti li ġejja? Biex anka jekk ikunu università eżistenti biex tiġi Malta biex topera mill-Ewropa trid tissodisfa l-kriterji ta' Malta trid tirreġistra bħala tali bħal entità ġdida f'Malta biex tkun tista' toħroġ degrees rikonoxxuti f'Malta u rikonoxxuti fl-Ewropa, ġifieri l-proċess huwa l-istess. Jiena mhux qed nifhem għax isu issa naqra fl-arja il-ħaġa tal-università ġifieri. Ma tantx hija fl-arja, ħajinvestu 115 miljun, ma tantx huma fl-arja 115 miljun. Min se jinvestihom? Ħajinvestuhom il-grupp tal-Ġordan illi għandhom ftehim mal-Università Amerikana biex tiddraftjalhom il-kurrikulu ta' tiddraftjalhom il-programmi tagħha. U l-università meta ħankunu nafu li min? Le DePaul University diġà qed hemmhekk. Ġifieri DePaul University ħad tkun ġeja Malta ta' Le, qed ngħidlek li DePaul University ħajkunu qegħdin jiddraftjaw il-kurrikulum u l-programmi ta' din l-università. Il-mod ta' kif ħajkunu involuti kien magħruf from day one. Naħseb me qed jipprova jħawwa din il-kwistjoni jekk mhix ġej in DePaul, ħad tkun l-Università Amerikana ta' Malta li jkollha il-kurrikulu li tkun magħmul mill-DePaul University ta' Chicago. L-Università Amerikana huwa l-isem proprja. Naħseb rajtu fuq il-logo.